Ir-reliġjon kienet essenzjali sabiex il-kelma miktuba tinxteret fl-idejn. F'din ir-rokna inlaqgħukom mal-Professur William Zammit, lettur ta' xjenzi arkivjali, sabiex napprezzaw l-importanza tal-istampar tal-katekiżmi bil-sinna. L-iskop tal-katekiżmu huwa ktieb bażiku reliġjuż li jgħallem l-iktar tagħlim fundamentali tar-reliġjon. Fil-kuntest kattoliku, il-katekiżmu x'sessib fih? Il-katekiżmu sessib fih it-talb l-iktar ewlieni fir-reliġjon. Sewwa ir-rat tas-salib, il-missierna, is-sliema, salve Reġina, min ħalqek, ħalaqni Alla, it-Trinità mqazza, jiġifieri it-tagħlim l-iktar bażiku tar-reliġjon dak li kien ikun miġbur fil-ktieb li jissejjaħ il-katekiżmu. It-tradizzjoni illi l-katekiżmi jiġu tradotti fil-lingwa tal-post damet ftit ma daħlet, jiġifieri l-Knisja ħafna drabi kienet tippreferi illi l-katekiżmu jibqa' bil-Latin imma mbagħad il-qassis, il-kappillan, qassis li jkun hemm, jgħallem it-tfal il-katekiżmu naturalment bil-lingwa tal-pajjiż. Aħna pereżempju nafu li Malta fis-seklu 17 u anka fil-bidu tas-seklu 18 kellek katekiżmi manuskritti mhux pubblikati, mhux stampati bil-Malti. Jiġifieri il-kappillani kienu diġà bil-katekiżmu tagħhom illi fih appuntu it-talb it-tagħlim l-iktar fundamentali biex jgħallmu lit-tfal tar-raħal bil-Malti. Li ġara kien illi peress li inti għandek l-irħula differenti u l-kappillani differenti bil-kodba tagħhom li huma manuskritti li kitbuhom huma jew wirtuhom mingħand il-kappillan ta' qabel, għamet il-problema li isma' maħniex dejjem qed inkunu konsistenti fuq il-lingwaġġ, fuq il-vokabolarju ta' talb partikulari. Jiġifieri inti se kellek każi fejn il-missierna ċertu kliem ivarja minn raħal għal ieħor bil-Malti. U dan appuntu wassal, mhux Malta biss, ġifieri kull imkien ġrad din il-ħaġa, illi jkollok il-katekiżmu stampat. Fil-każ ta' Malta, il-katekiżmu stampat bil-Malti huwa l-ewwel ktieb nistgħu ngħidulu li qatt ġie pubblikat bil-Malti. Jiġifieri ara qed nitkellmu 1752, fl-1752 l-isqof ta' Malta dak iż-żmien Alferan li kien isqof enerġetiku, isqof li dam ħafna, isqof li jagħmel ħafna inizjattivi, kien qabbad saċerdot Malti, ċertu Francesco Wizzino, biex jittraduċi il-katekiżmu bil-Malti. U l-idea preċiżament kienet illi fl-irħula Maltin, fil-bliet u fl-irħula Maltin, il-katekiżmu jiġi mgħallem eżattament fuq dan it-test approvat u ma jkunx hemm varjanzi minn post għal ieħor. Francesco Wizzino għamel dil-biċċa xogħol u l-ktieb ġie pubblikat, it-titlu huwa Tagħlim Nisrani appuntu. Il-ktieb ġie pubblikat Ruma, dak iż-żmien laqas kellek Samperija Malta, fl-1752. Bir-riċerka li għamilt jien anke ppubblikajt fuq dana, il-kopji waslu Malta, tħallas kollox mill-isqof Alferan. Meta l-kopji waslu Malta, ġew imqasma belt u raħal skont il-kobor ta' dak il-belt jew raħal. Allura għandek bliet u rħula kbar li ħadu anki sa 6 kopji tiegħu dan, oħrajn żgħar illi ħadu 2 kopji. L-idea tal-isqof kienet illi u rnexxiet illi ikollok uniformità fit-tagħlim l-inqas fit-tagħlim bażiku tar-reliġjon Kattolika. Dan qed ngħidu 1752, ovvjament dal-katekiżmu tant baqa' importanti dan huwa qed jintuża kontinwament, illi kellek numru ta' edizzjonijiet wara. U baqa' dej prattikament mingħajr tibdil ta' xejn sa madwar 100 sena. Meta fil-bidu tas-seklu 20 kellek ċertu tibdiliet, il-Knisja Ruma fil-fatt kienet aġġornat il-katekiżmu u allura mbagħad il-katekiżmu bil-Malti
ġie aġġornat ukoll. Dara kien il-katekizmu ħansejjaħlu hekk, kanu tal-kelma uffiċjali tad-djoċesi. Imma bad kellek oħrajn, jiġifieri bad kellek għaqdiet reliġjużi, ċertu skejjel, jiġifieri illi dawn għamlu wkoll il-katekizmi tagħhom. Interessanti pereżempju, fil-bidu tas-seklu 20 għandek katekizmu bil-Malti u bl-Ingliż. Għax issa għandek ir-realtà tal-Ingliżi f'Malta, kellek ukoll għalkemm f'minoranza Ingliżi f'Malta li kienu Kattoliċi, u allura nħassil bżonn li jkollok ukoll katekizmu bil-Malti imma wkoll bl-Ingliż. Iż-żino kien bil-Malti u bit-Taljan. Naturalment iż-żewġ lingwi importanti li kienu Malta qabel il-wasla tal-Ingliżi. Il-katekizmi labu rwol importanti ħafna l-istess. F'dal każ ħafna drabi l-iskop tal-ktib tal-katekizmu ma kienx biex jinxtara u jinqara. Il-katekizmu ħafna drabi kien jinżamm mill-qassis illi jgħallem il-katekizmu lit-tfal fir-raħal, u t-tfal fir-raħal qed jirreċtaw, it-tfal fir-raħal qegħdin jgħidu il-katekizmu wara s-saċerdot. Jiġifieri hawnhekk inti għandek aktar milli l-qari as-saġġ, inti għandek l-oral, inti għandek l-element orali, illi dawn it-tfal qegħdin jitkellmu, jużaw dan il-lingwaġġ ħansejħulu hekk sagru tal-Knisja. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.